Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabli Rodri Galles għalli waħda mill-mira u l-lin tal-Gvern fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali hija ta' aktar proġetti fis-settur. F'dan l-isfond semma l-akbar proġett ta' akkomodazzjoni soċjali li għaddej f'Ħal Faruġ dan jinkludi madwar 267 appartament u 300 spazju għal parkeġġ. L-investiment huwa ta' madwar 4 miljun euro. F'konferenza nazzjonali dwar futur fil-qasam untella mill-Awtorità ta' Djar u għalli waħda mill-miri tal-Gvern hija li jnaqqas il-lista ta' stennija bi 15% u 20% sal-2035. Dan fil-kuntest li l-lista nazzjonali ta' stennija naqset kważi bin-nofs mill-2018 sal-2024. Awtorità li għandha budget ta' madwar 70 miljun fis-sena komparat ma' 2 miljuni li kellha 13 il-sena ilu. U dan huwa l-mod kif aħna nindirizzaw mhux biss l-issues marbuta ma' housing imma wkoll il-bżonn li pajjiżna iħares anke l-ġenerazzjoni futuri tajba. Għalli b'investiment aktar minn 52 miljun euro bejn l-2017 u l-2023, il-Gvern għen lil 1391 familja issir sit ta' dara permezz ta' skemi bħal Deposit Guarantee, Equity Sharing, Social Loan, New Hope u Sir Seed Darek. Dwar is-suq tal-kiri semma li b'investiment ta' madwar 18 miljun euro aktar minn 5700 familja jibbenefikaw mis-sussidji tal-kera u minn sussidji tal-kera l-kirjiet ta' qabel l-1995. Ħabbar ukoll li sal-aħħar tas-sena li għaddiet kienu reġistrati aktar minn 66,000 kuntratt ta' kiri taħt il-liġi ġdida tal-2020. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar is-Sur Matthew Zerafa qal li l-ġejjieni tal-akkomodazzjoni soċjali f'Malta ser ikompli jitfassal permezz ta' dialogu bejn l-imsieħba kollha fis-settur. Il-prinċipju ta' ġustizzja soċjali mhuwiex biss dak marbut li tagħti lil dawk li għandhom bżonn, imma li tagħti dawk li għandhom bżonn meta għandhom bżonnhom. U dik allura tpoġġi fuqna ċertu responsabilità marbuta li jkollna servizz ħafna iktar effiċenti u effikaċi biex nwasslu l-għajnuniet min verament għandu bżonn. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll minn rappreżentanti tal-pubbliku, il-privat, il-banek u l-akademja. Diversi aspetti dwar l-isfidi u l-opportunitajiet tas-settur tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna.